Għall-ewwel darba s-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva flimkien ma' s-Segretarjat Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali inaqdu flimkien sabiex jaħdmu ħalli tiżdied l-aċċessibilità fil-lokalitajiet. Dan se jkunu qed jagħmluh permezz ta' kompetizzjoni annwali li tħeġġeġ lil kunsilli lokali jinvestu f'tit tip infrastrutturali immirat biex jgħin l-anzjani u persuni b'diżabilità. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabru d-dettalji ta' din il-kompetizzjoni li se twassal biex 3 kunsilli lokali jingħataw premju għal proġetti li jwettqu fil-lokalità tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Franco Merci fisser din l-inizjattiva bħala waħda ta' benefiċċju għal persuni li għandhom bżonn iktar għajnuna minn ħaddieħor. Rridu ngħidu li l-aċċessibilità hija mod kif dal-persuni jiġu aktar inklużi, jkollok l-inklużjoni wkoll biex ikunu jistgħu jipparteċipaw fis-soċjetà mill-aħjar possibbli. Ġifieri l-aċċessibilità, l-inklużjoni u l-parteċipazzjoni jimxu jitfit biex ovvjament dal-persuni jgħixu ħajja dinjituża kif mixtieqa. Minħati għaw is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera għal jinsab sodisfatt bis-sinerġija li hemm bejn is-segretarjati parlamentari differenti li jaħdmu flimkien biex iħolqu iktar għarfien u inklużjoni fis-soċjetà. Huwa ħafna tajjeb li naqdu dawn iż-żewġ sinerġiji flimkien. U għandu missjoni li taqa' taħt social services u social security, għandu missjoni li niġġenera aktar attività dan it-tip fil-Kunsilli Lokali. Il-Kunsill Lokali li se jklassifika fl-ewwel post se jingħata premju ta' 25,000 euro, waqt li dawk li jiġu fit-tieni u fit-tielet post se jingħataw 15,000 euro u 8,000 euro rispettivament. Dawk il-Kunsilli Lokali interessati jieħdu sehem għandhom jagħmlu investiment minimu ta' mill-inqas 3,000 euro.